Il-professuri li għamlu l-autopsja fuq il-katavru ta' Hugo Ketkuti ikkonfermaw li l-imprenditur rinomat miet wara li xterditlu infezzjoni fid-dem li kienet ikkawżata mid-daqqiet ta' sikkina li taqbulu msarnu. Dan ħareġ waqt il-kumpilazzjoni ta' xhieda kontra Bojan Xmelik, is-Serb ta' 35 sena li jinsab mixli bl-omiċidju ta' Sur Ketkuti fl-omor ta' 51 sena. Fix-xhieda tagħhom il-professuri ma setgħux jiddeterminaw kemm il-daqqa kellu l-vittma għal fatt li ġie operat b'mod immedjat f'tentattiv li tiġi salvata ħajtu. L-akkużat reġa' tressaq il-qorti akkumpanjat minn bost uffiċjali tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u der liebes ġakketta protettiva minn taħt il-ġlek. Huwa der kalm u f'mument minnhom der ukoll jiċċajta u jitlob ħelwa lill-avukati tiegħu. Fl-awla xjentista forensika Marisa Kassar ippreżentat rapport li wera li d-DNA li nstab fuq il-ħwejjeġ tal-akkużat kienu jaqblu mad-DNA tiegħu. Dan fil-waqt li DNA meħuda mix-xafra li ntużat fil-qtil qablet ma tas-Sur Ketkuti. Fil-qorti ntqal kif ix-xafra kienet twila 16 ċentimetru u kellha manku iswed. Spjegat kif l-ikbar ammont ta' demm tal-vittma nstab fuq il-parti li hija l-eqreb tal-manku. Dr. Kassar ma setgħetx tikkonferma jekk din kienet indikattiva ta' kemm is-sikkina kienet daħlet fil-fond fil-ġisem tal-vittma. Il-każ se jkompli jinstema' fis-26 ta' Ottubru li ġej. F'Awla 11 tal-Qrati ta' Malta kompla jinstema' l-każ fil-konfront ta' Kevin Mikallef li jinsab mixli nhar 23 ta' Lulju li għadda qatel lill-ommu lil Titu fil-Gargur. L-espert tal-qorti Joseph Mallija ħal-marki ta' swaba tal-akkużat wara ppreżenthom lill-Maġistrat Monika Vella. Is-seduta komplit bix-xhieda tas-Surġent Antonio Bellizzi mill-RIU li ddeskriva x-xena li sabu ma' wiċċhom il-pulizija hekk kif marru fid-dar tal-akkużat dakinhar tar-rejat. Qal li kif fetaħ il-bieb sab lill-akkużat beħwejġu mimlija titjir tad-demm. Għalli hawnhekk l-akkużat walla jdeħ il fuq u ma lissinx kelma. Dan fil-waqt li kkopera mal-pulizija waqt l-arrest u ma ħabbathomx. Is-surġent kompla jarrakkonta kif waqt li żewġ pulizija arrestaw lill-akkużat huwa daħal fid-dar fejn sab lil waħda mill-vittmi mejta u l-oħra li kienet għadha tieħu nnifs. Kien hawn li ħareġ barra biex jgħid tal-ambulanza fuq ir-radju filwaqt li pulizija ieħor beda jipprova jwaqqaf id-demm tal-vittma b'xugaman biex jagħtiha l-ewwel għajnuna. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda se tkompli fl-10 ta' Ottubru li ġej.